insellem il-telespettaturi kollha ta' F-Living, jien Joe Formosa nippreżenta il-programm Port Money. U kif ta' fujntkom, eżiz telespettaturi, il-sugġetti li nġibu għal Port Money biex dejjem kemm jista' jkun il-Port Money tagħna ikun mimli kif jixraqlu. U llum bħala suġġett rajna, il-Port Money għandu jagħti każ daqsxejn ukoll. Kif wieħed jissellef dwar li jsir sit ta' daru. Aħna nafu li kważi ħadd jew ftit huma dawk illi ikollhom flus biżejjed li jmorru biex jixtru id-dar. Però dejjem wieħed ikollu dik daqsxejn li faddal u mbagħad jersaq lej il-bank biex jissellef kif inhuwa xiera u bkemm jiflaħ fis-sens illi ma jaqbis ma joħroġ saqajh barra minn friex. Dwar dan is-suġġett illum għandna magħna is-Sur Edward Grech, ħabib antik tiegħi u nsellimlek minn hawn. Edward, illi żgur mhux forsi ħajtina dera tajba u kif wieħed anke jipprepara dwar dan is-suġġett importanti ħafna għal Port Money tiegħu. U nibda biex insaqsik Edward, kif inhu l-andament illum nisimgħu ħafna affarijiet dwar li wieħed jissellef mill-banek dwar biex isir sit ta' daru. Mela, ġew, importanti li naqsmu s-suq f-setturi. Ħanibda l-iktar ħaġa li ovvjament u ovvju. L-ewwel persuni li jridu jieħdu l-istat tagħhom kemm jekk jibqgħu single ġuventu u xebbiet, jew iridu jieħdu l-istat tagħhom fi żwieġ. L-ewwel ħaġa li ħajmorru li jfittxu huwa li kollhom fejn jmorru jordu, kollhom fejn jmorru jgħixu. U allura dak insejħulu il-first time segment. Jiġifieri il-bniedem meta jsir l-ewwel sitta darba għall-ewwel darba. Dak ovvjament il-messaġġ għal daw in-nies huwa li ovvjament il-banek għandhom il-pakketti kollha, tajjeb adattati għalihom, tajjeb importanti li fiż-żożija tagħhom ikun hemm element ta' tfaddil. Tajjeb u wieħed għandu wieħed jipprepara ruħu mhux jiddeċidi fil-għodu li jrid jmur jippreppjeda, għaliex ovvjament jaf li l-portion tiegħu, il-parti tiegħu li jrid joħroġ bil-fors. U hemmhekk allura jrid jibda jipprepara ruħu biex ikollu l-10 fil-mija li llum il-banek kollha jitolbu biex inti tkun tista' tersaq biex tixi l-proprjetà tiegħek. Ovvjament daw il-flus ikollhom bżonnhom għall-konvenju u allura importanti ħafna li da ikun qegħdin hemmhekk. Llum nafu li ż-żgħażagħ idhom jistudjaw ħafna u allura qed jibdew tard fil-ħajja biex ovvjament ikollhom il-flus jiddependu minnhom infushom, imma llum anke naraw anke għajnuna mill-familja mill-ġenituri biex it-tfal jgħinuhom biex jakkwistaw id-dar residenzjali tagħhom. Dak huwa l-ewwel ngħidu l-ewwel segment. It-tieni segment huwa meta bniedem jixtri it-tieni, it-tielet jew raba' dar tiegħu. Tajjeb, hemmhekk il-purpose, hemmhekk ir-raġuni sa tkun differenti mill-ewwel waħda. Għandek raġuni li bniedem irid jixtri villaġġatura lilhom naqset fil-popolari tagħha minħabba li n-nies qed isifru iktar il-commuting sar iktar faċli biex transport eċetera kollha u bil-familji bit-tfal jikbrulek u inti ma tkunx tista' tmur fil-verġi u l-villaġġatura m'għadix popolari daqs kemm kienet 20-30 sen ilu. Tajjeb, imma llum jixtrulek it-tieni dar bħala investiment għat-tfal later on in life. U hemm raġuni diversi. U allura hemmhekk il-preparazzjoni tkun differenti. Ħafna drabi dawk li jmorru għat-tieni proprjetà ikunu ġa akkwistaw l-ewwel dar, jista' jkun li qatt għandhom self għaddej fuq l-ewwel dar, imma fl-istess ħin qed jaraw attrazzjoni kif tajtu hekk biex jinvestu fil-proprjetà. Ġew fil-bidu int semmejt li kull bniedem jixtieq li jara l-proprjetà bħala investiment. U hemmhekk żgur f'din ħaġa dak il-bniedem li jmur għat-tieni t-tielet proprjetà qed jara l-proprjetà bħala investiment li għandha żewġ għani. L-ewwel għan huwa li ovvjament jaraw il-proprjetà tapprezza. Ġifieri fuq is-snin u l-proprjetà hija aħna Malta hija limitata fil-bini u laqqas lek ikun mhijiex għaliex il-proprjetà ħafna drabi anke jekk tagħmel żmien fejn taqa' ftit
On the long run, in 10 to 20 years, il-valur tal-proprjetà ħajtla żgur. Mbagħad għandek it-tieni attrazzjoni biex inti ninvesti fejn illum ukoll tista' tikri l-proprjetà tiegħek, nafu kemm għandna l-ekonomija li għadha għaddejja u qed titlob biex speċjalment barranin u anke nies lokali irdu jikru, allura ovvjament dik hija t-tieni attraction li llum il-kera meta tikkompara ma kemm tista' tieħu flus il-bank. Ija dejja maħjar mill-interess li qed jagħti l-bank. U allura n-nies l-kultura Maltija dejja memnet fil-ġebla Maltija. Mod ġenerali, kemm wieħed irid pereżempju ikollu tħula biex jieħu lawn li ngħidilha jien diċenti biex jixtri saqaf fuq rasu b'mod diċenti bej wieħed ieħor għax ġieli nisimgħu. Rritu kun hemm ammont ta' pagi hekk u kol ġili nisimgħu illi il-bank ma jagħtix każ ħafna id-dħul tal-mara. Ġifieri dawn kif inhu l-andament b'mod ġenerali qegħdin ngħidu. Mela kif għadna, mela l-ewwel ħaġa li qed jagħmel ovvjament klijent li ħajxri proprjetà tiegħu hija li jara li ovvjament ifaddal li 10% biex kollu tfaddil. Hemmhekk diġà qed tur il-bank li inti kapaċi anka tasal biex tiġu tuħullon. U hemmhekk dik hija l-ewwel test tiegħek biex aħna naraw intix kapaċi tħallas il-lor ura. Ngħid jien element ta' disċiplina u kollox sfortunatament kultant jiġri mhux kemm ikollok dħul, imma li wieħed ma jkollux dik l-abilità li kultant tista' tiġri li jibda li warrab dak is-solt ngħidlu jien, jiġifieri, li dik importanti hija għaliex kif għattajjeb inti l-bank irid jara għajdan hija vjaġġ wara kollox mhux sempliċement ħallu mbagħad relazzjoni fit-tul u xek. Mhux hekk. Mela, saqsejtni ġew il-pagamenti kif jirrelataw mal-pagi tagħhom eċetera u kemm jisew jissellfu. Normalment il-banek bej fimni qed nieħu il-general rule. Firxa normali biex għax inti għandek income segments differenti, għandek dak li għalalek il-paga minimum u ftit iktar, għandek dak li għalalek il-medium wage u mat għandek dawk li huma high income earners. Ħanitkellmu fuq il-medium fejn għandek tan-nofs li għandek il-faċan. Normalment dawk il-bank jaċċetta li terz mill-paga tagħhom, jiġri terz mill-inkam li kollhom kull xahar, ikun niddedikat għal-pagament tal-lun. U allura iva il-każ ta' kopja l-inkam tal-mara u tal-raġel sa ħafna drabi sa jkunu jkopru biżejjed biex ikunu jistgħu jisselfu proprjetà ngħidu idu average f'Malta. Imbagħad għandek ovvjament it-tejst tan-nies. U hawnhekk insaqsija jmienu x'tip ta' proprjetà nista' jixtri jien. Wieħed irid jagħmel il-pass tiegħu bil-mod. Jiena ngħid li inti jekk inti akkwistajt il-proprjetà. U kif ngħidu aħna ġejt fil-property ladder u inti akkwistajt l-ewwel dar biex inti bdejt minn x'imkien. Bidu tas-sellum. Bil-bidu tas-sellum. Ekku inti almenu inti taf li anke jekk il-valur tal-proprjetà, anke jekk il-proprjetà qed tuħla bil-mod il-mod, inti ġa għandek waħda tħall fi stadju, tħall fi staffa li tista' jekk il-bank irid tbieħ u terġa' tixtri. Jiġifieri importanti ħafna li il-paga tar-raġel u tal-mara ullum bin-nisa iktar jaħdmu, jiġifieri żgur sa nieħdu inkonsiderazzjoni ta' tnejn. Issa, ovvjament, wieħed ma jrid xabbi iktar milli jiflaħ u kif tajjeb attinti ġew. Importanti li inti tara li inti għandek biżjed biex tgħix għal-komplament tal-affarijiet kollha li għandna. Issa, saqsejtni wkoll l-andament. L-andament ġew, kif inhu? L-andament bħalissa jekk naraw da l-aħħar jiena fi 4-5 snin, rajna l-proprjetà tiela bil-mod il-mod, forsi fl-17 u fl-18 rajna qabża daqsxejn mhux ħażin fejjitlu valuri u allura il-proprjetà saret iktar għolja, tajjeb. Imma fl-istess jien ukoll qed nara nies ikomplu jistudjaw iktar u min jtiġi jissellef u aktar akkuljenti u jkun jista' jissellef daqsxejn iktar u forsi anke fejn qabel kont nara nies imorru għal ċertu proprjetà li tasal sa ċertu punt, illum peress li għandek żewġ pagi u pagi tajbin u nies komplu jistudjaw qed jaffordjaw li jmorru għal paga iktar. Issa vera li hemm pocket fis-soċjetà li qed isibuha diffiċli li ovvjament biex jitlu fis-suq tal-proprjetà. Dakka ovvjament il-gvern irid jieħu għandu sezzjoni tal-popolazzjoni li jrid juħsibhom through social housing. Imma
L-andament li qed naru għall-proprjetà, eħem, jiena ngħid illum il-ġurnata, proprjetà bejn 180 u 250 għandek bracket fejn inti huwa ħafna minnu tal-first time buyers. U hemmhekk inti tista' ħafna drabi b'żewġ pagi taffordja li tidħol u tista' tixtri d-dar tiegħek. Issa niġu għall-fatt li kultant tisma' kritika u deħan saqsijilek jiena ġifieri biex wieħed ukoll jaċċetta u jifhimha. Il-bank jibgħat il-perit u l-perit joqgħod jiffittali biex intih il-permessi, intih il-kuntratti. Nifhem li l-bank u minnhom ma jagħmilx għall-gost, għaliex jagħmel hekk il-bank? Mela, Ivo, il-banek kollha llum saru strikt ħafna fejjitlu permessi ta' bini. Il-gost tagħha hija li għal-minu il-gvern tliet snin ilu ħa miżura fejn dak il-proprjetà li mhumiex qegħdin in line mar-regoli tal-planning għandhom mezzi kif illum jirregolarizzaw. Fil-passat di kien hemm problema, kbir. Imma l-banek importanti għal-ġid tal-klijent mhux għal-ġid tal-bank għax il-bank finalment huwa qed isellef u jitħallas. Sakemm jitħallas imbagħad. Eżatt. Imma l-klijent u di jekk ma jkun importanti ħafna ġo li l-proprjetà li tkun qed tinxtara tkun qiegħda nregola mal-planning authority permess u pjanti li jkun hemm għaliex meta jiġu biex jibgħu dawn jekk jiddeċiedu li jridu bijaw se jkollhom problema biex jibgħu. U allura importanti ħafna l-banek jafsu u bis-saħħa li l-banek dal-aħħar għafsu ftit fejjitlu permessi li jkunu ra. Illum kulħadd konxju tagħha u kulħadd juqgħod attent x'tipra ta' proprjetà. U inti tkun qed tixtri tajjeb, għaliex le? Inti meta inti qed tixtri għandek żewġ affarijiet li titħares li jkunu qegħdin skont il-planning authority permits u għandha wkoll dik li dejjem issir li inti għandek titol u tajjeb tal-proprjetà. Ekku, ekku. Jiġifieri importanti jiena dak il-parir li nagħti li ovvjament da ħajqabdu żewġ professjonisti, il-perit u n-notar jew l-avukat u dawk iridu jiċċekkjawhom dak l-eset li huwa l-ikbar eset li jkollok f'ħajtek ikun huwa tajjeb. Ħalli ma jkollokx problema jew tiġi biex bih jew tħallih lil uliedek bil-problemi miegħu. Jien dejjem kont ngħid, jekk wieħed ħajxtri pittura ma jridx ikollha l-ibda difett. Jekk wieħed ħajxtri karozza ma jridx ikollha difett. Anzi, nażżarda li ngħid illi u diena nemmen fiha, li meta wieħed jersaq biex jixtri, jagħmel l-istess ħsieb x'ħa tkun is-sitwazzjoni meta jien imbieħ. Ekku. Għax meta jien nersaq biex nixtri rrid dawn l-affarijiet, irrid nixtri oġġett perfett. Għax meta wieħed jiena ġejt fis-suq biex imbieħ, minn ħa jixtri irrid ix-xogħol ikun perfett. Jiġifieri u hawn wieħed jieħu gost li jara li l-banek għalkemm forsi wieħed iħossu llum jista' jgħid li daqshej sikkatura żejda, però jiena nemmen li mhi sikkatura xejn anzi għall-interess tal-klijent. Issa, indurlek ukoll daqsxejn biex ngħidlek hekk fuq l-assikurazzjoni li jitolbu l-banek fuq il-ħajja u fuq il-proprjetà għaliex jagħmel hekk il-bank. Mela, wieħed mir-riski li ovvjament jeżisti, ovvjament ħanibda tal-ħajja. Mela inti fimni, kulħadd uman jista' jinqal għalhekk ħafna affarijiet fil-ħajja fejn ma jkollokx kontrolli fuqhom u bis-saħħa ta' polza u llum hija ma narawhiex żejda għax aħna ninxurjaw karozza ġew. Li hija biċċa karozza li tista' tirreplejsja u tixri oħra u tgħaddi minn dwejja. Allura ma tinxurja. Obbligazzjoni bil-liġi karozza. Allura mbagħad ma tinxurjax ħajtek li hija aktar prezzjuża u għażiża, mela inti importanti iva li bħala banek ninsistu u m'għandux ikun il-bank biss. Għandu jkun anke fil-ħajja normali tiegħek li inti ma dak id-dejn li ħadd tagħmel ikun kopert polza ta' sigurtà ta' ħajtek biex jekk alla ħas qatt jinqalalek xi ħaġa u meta jkun hemm il-gwaj jkun hemm il-gwaj ġew jiġifieri u dawn kollha jiġu solvuti għax jekk ikun inti inxurjat il-surviving spouse min jibqa' ħaj mill-kopja jew addirittura milli konna klienta qudiemna kollu moħħu misriħ li dak ħallas id-dejn kollu u l-peace diġà għandu dwejja u l-peace li telef il-rażjew. U ovvjament
Sambat għandek l-oħra li hija li hija l-insurance tal-proprjetà importanti wkoll ħafna għax meta kien hemm lawċ u ħafna minn daw l-affarijiet ma jkunux koperti bil-proprjetà mbagħad kulħadd bravu wara u għegħin, jiġifieri jekk kien qala xi ħaġa waqgħet ta' bini, splużjonijiet ta' nar ħdejk dej, diżastri naturali. Daw kollha jkunu koperti u għall-bank. U għal-bank, u għal-klient iktar mill-li għal-bank, inti moħħok mistriħ li jgħala xin għala at least inti responsabli mill-li tħallas il-pagamenti tijak. Jena għanajda u nemmen fija il-prezz u l-valur tal-riskju. Li inti trid, s-serraħ rasek, li xtrajt tajjeb, id-gawdi dik il-propieta bħala saqaf fuq rasek li minnu ħatiħu beneficju, il-prezz tal-riskju, il-riskju jgħat tagħmel ħiltek biex tkopriħ, ġifieri, allura biex ngħidlek hekk għalkemm hija nefqa' żgħira, però bħala valur hija wisq akbar bħala valur għax il-prezz qiegħed hemm il-valur. Issa niġu wkoll għall-andament tal-proprjetà. Illa xin dejjem nemmen, is-self tal-banek u l-suq tal-proprjetà imorru jitfit. Alla għaliex meta il-banek jirtiraw li ngħidu aħna jafsu jdejhom milli jselfu għall-proprjetà, is-suq tal-proprjetà jieħu dik id-daqqa wkoll. Kif aħna sejrin issa? Mela, kifat tajjeb titqabel, ovvjament rajna andament fejn kienna 4 snin, grazzi tolmu li naraw il-proprjetà, il-suq tal-proprjetà qiegħed b'saħħtu. U dan grazzi għaliex ovvjament il-poplu kollu bissaħħal il-proprjetà tal-valuri tal-għajn, kulħadd qed isir sinjur żgħir. Fis-sens li kulħadd jekk kellu proprjetà tiswa jinnaf 10,000, fuq daw l-aħħar snin rajna li l-valur tiegħu dak l-10,000 sar forsi 15,000. U allura qed igawdu firxa kbira ta' nies f'dan l-ambjent. Imma ovvjament dal-aħħar u ma rridx imur daqshekk lura, allura ħan nistikkjaw ma' 2019, rajna ovvjament rajna tliet affarijiet iseħħu. Number one li fil-bidu tal-ewwel xhur ta' dis-sena, diġà rajna li is-supply qed iżdied bil-mod il-mod għaliex iktar permessi ħerġin, iktar benijiet jibni, qed jinbena, u allura bil-mod il-mod bdiet dieħla dak li ngħidulu il-forces of economy. Li inti għandek is-supply, meta għandek is-supply qed iżdied, qed timmeċċja bid-domanda. Id-domanda baqgħet b'saħħitha. Imma forsi dak in-nies li kellhom il-ħajra, jew kellhom is-saħħa, jew kellhom irridu jixtu t-tieni u t-il-proprjetà, hemmhekk bdew joqsu in-nies li jixtu fit-tieni u t-il-proprjetà. U allura rajna ovvjament is-suq qed isib iktar ekwilibrium. Tajjeb, dak kien qisu l-ewwel xhur ta' dis-sena. Għalkemm ovvjament il-konvenji baqgħu deħlin b'mod regolari, statistika nazzjonali turi li kien hemm nuqqas ta' bejħ bej wieħed wara ta' xi 20% fl-ewwel xhur ta' dis-sena. F'awwissu mbagħad rajna dawk l-inċidenti sfortunatament tal-bini li ovvjament il-gvern kellu jieħu ċertu miżuri u għal-perjodu ta' xhur u għadna dejn bagħtu daqsxejn minna fejn issa għandna problema oħra tal-iskart ukoll tal-bini fejn rajna li minnu involut f'din l-erja kellu jislowja l-affarijiet. U allura hemmhekk rajna slowdown. Reproduzzjoni naqset. Hemm ħafna permessi lesti u m'hemmx nies mhux iktar milli m'hemmx nies biex jaħdmuhom, kienu daħlu ċertu regoli ġodda li jridu jiġu online. It-tielet ħaġa li ġrat dis-sena hija ovvjament id-direttiva lil Bank Ċentrali ħareġ Central Bank Directive 16 fuq measures ta' kemm il-banek jabbu lin-nies fuq id-dejn biex niftaħu iktar bil-Malti, u ovvjament hemmhekk għamlet ċertu restrizzjoni partikolarment fis-second time business. U kif laqtitu s-suq din allura? U kif laqtitu s-suq kif ukoll biex ngħidu hekk kas-self? Jiġifieri ejn indirizzaw lil dak li ngħidulu l-first time buyer għaliex mela meta tara l-inċentivi tal-gvern li jagħti biex wieħed jitla l-ewwel skaluna tas-sellun. U meta ikollok direttiva, però għall-inqas il-first time buyer intlaqat jew ma ntlaqatx jew perċezzjoni li ltaqat. Dal-punt nixtieq naraħ. Mela, il-Bank Ċentral qatt attent ħafna. Li dak li ma rridx inaffar il-bniedem li qed jixtri l-ewwel dar. Ekku, hemm nibdew. U fil-first time buyer ma tantx għamel differenzi kbar. Anzi, il-Bank Ċentrali
dawk il-proprjetajiet li jiswu inqas minn 175,000, jiġifieri l-ewwel staffa ta' proprjetà li tista' si laqas laqas jinqabdu fid-direttiva. Jiġifieri għadna business as usual kif konna qabel. Il-komplement tal-first time buyer laqas intlaqat ħafna. Jiġifieri llum xorta għadu 10% tista' tixi l-proprjetà tiegħek, it-terminu xorta għadu up to 65 years jew retirement age. U jista' jitlaq sa 40 sena min ikun qatt għandu età ta' 25 sena jew inqas. Tajjeb, l-interessi li jista' jew il-banek kollha prattikament għadu qegħdin all time low palissa, ġifieri l-banek kollha kompetizzjoni bejnietom biex ibaxxu l-prezzijiet u palissa qatt ma rajna il-banek b'rat jinqas baxxi milli qegħdin palissa. U il-bank ratio li jsellef dak li ngħidulu loan to value baqgħu wkoll l-istess ta' 90% tal-biċċis. Jiġifieri il-first time il-bank ċentrali qatt attent ħafna. Jiġifieri biex jimxi. Ftit li xej l-baħat min irid jidħol fis-so, jiġifieri għax forsi jekk kien hemm xi perċezzjoni, imma min bieħel għall-ewwel proprjetà tiegħu, id-direttiva. Kważi. U ma kienx l-iskop li d-direttiva ħadd missier. Hekk nemmen, hekk nemmen. U l-Bank Ċentrali qatt attent ħafna anke bniedem kien jista' jissellef. Jiġifieri dak li l-banek kienu jippratikaw s'issa, jiġifieri li ma jiselfuhomx bejn wieħed iktar minn 30% tal-pagi li jkollhom, prattikament ma laqtitx ħafna lil dak li jixtri dar għall-ewwel darba. Li kien hemm tajjeb fil-dal first time uż il-Bank Ċentrali se jaħlu category 1 customers. Li u importanti ħafna ġew li ngħidu s-semmija din. Min u bil-għal u rnexxielu fl-ewwel dar tiegħu iħallas id-dejn kollu u jmur biex jixtri tieni dar bl-intenzjoni li ħaj jimmuvja ġod dar il-ġdida, mela ma jkollux dejn fuq l-ewwel dar. Il-banek, il-Bank Ċentrali waqqa' dan is-segment ukoll f'Category 1. Jiġifieri li daw il-klijenti li s'issa l-banek Maltin ma kinux qed jikkonsidrawhom bħala first time buyers, il-directive tal-Bank Ċentrali daħlet din il-kategorija u llum il-banek min jiġi jixtri l-ewwel it-tieni dar u jżomm l-ewwel dar għax irid jgħid irid nżomm investiment, jew irid nżomm tfal, jew irid nikrija, whatever. Biex jixi t-tieni dar u kollet jaqa bil-parametri kif kon għabel. Ġifiri l-10%, l-40 sena fit-tul, il-repayment ikun within 30%, għaw average ta' 30%, ecc. Li jintlaqtet u li sena diħla jkun hemm ovvjament it-tieni parti ta' direttiva, hija li min qed jixi t-tieni dar u naħseb hawnhekk naħseb kienet ngħid jien għalija id-deċiżjoni li mhux kulħadd jibda jiddeċiedi jgħid imur ixti dar u ħajja jiddejjen 90% oħra tajjeb u dis-sena biex ma tolqotx il-market b'mod goff qed iġagħlu lill-klijent joħroġ issa 15%. Lulju li ġej, jiġifieri s-sena dieħla fit-2020, din il-15% ħadd tola għal 25%. Jiġifieri min jrid jixti t-tieni dar, tajjeb, għal-raġunijiet ta' villeġġatura, ta' investiment, ta' kera, whatever, daka ovvjament irid joħroġ issa 15% palissa u 25% iktar tard. Li bidla daqsxejn l-andament fejn jidħol is-second time segment huwa it-terminu tal-lum. It-terminu tal-lum naqas għal 25 sena. U allura hemmhekk iva jista' jkun li bniedem għadu fl-età ta' bejn 30 u 40 sena lillum qed ikun hemm ħafna iktar klijenti jiġu l-banek biex jieħdu t-tieni dar għaliex f'dak is-segment illum ikun stabbilixxa ruħu l-pagi deħlin tajbin. Hemmhekk dak iva ntlaqat għax fejn qabel kien se jissellef għal 30 sena pereżempju, illum irid jissellef għal 25 sena. Imma naħseb b'mod ġenerali il-bank u l-direttiva kienet tindirizza li biex il-banek ma jitabbewx blending ħażin minħabba li ovvjament l-andament u dak li hu. Jiena dejjem ngħid li ovvjament li il-banek għax dana kif għadna dan huwa vjaġġ, dan huwa relazzjoni. Jiena ċert illi l-ibda azzjoni li jittieħdu l-banek ma tkun kontra l-klijent. Għaliex inti trid timxi id fit mal-klijent, jiġifieri li u allura forsi hawnhekk il-Bank Ċentrali
ra jew bassa li kemm jista' jkun li b'mod ġenerali ir-riskju b'mod ġenerali għaliex kellha ħares qatt imbagħad jinqala l-inċident, ir-riskju jkun kbar għax tinfirex fis-suq. Però wasalna wkoll biex nikkonkludu f'dal-każ, kif irreaġixxa s-suq allura? Is-suq taż-żewġ naħat, is-suq tal-klijenti u s-suq tal-bini. Mela, biex li rajna dal-axar, ovvjament rajna ftit slowdown li kien ġejja minn tliet affarijiet li għattilkom. Ovvjament, u rajna wkoll bis-saħħat jekk jikkorreġi anke daqsxejn il-prezzijiet tal-proprjetà. U din hija tajba, ġifieri jiena jekk m'hawnx ma ġrat xejn tajba, hija tajba għal-nies li tixtri l-ewwel dar u t-tieni dar. Għaliex ovvjament issa jekk tmur illum, ġifieri, il-prezzijiet mhux ngħidilkom naqsu b'ħafna ta'. Imma fejn qabel kont mur għand developer jew xi ħadd li tibihlek u jitolbok prezz jgħidlek take it or leave it, illum qed jiddek in-negozja miegħek u jtik il-garax ekstra u jnaqqaslek 5,000 u forsi jħallaslek in-kuntrat tan-notar. Ġifieri din b'xi mod jew ieħor qed il-fair play qisu iktar hekk. Qed naraw iktar issu jimmitja u allura l-klijenti naħseb marru ħaj marru tajb. U naħseb nar iktar in the coming months nar iktar correction ta' suq. Ovvjament dak li hu tajjeb u dak li hu location ħad tibqa' tħallas għalih. Jiena nemmen li ovvjament importanti ħafna fid-deċiżjonijiet tal-klijenti li jiddeċidu li x-proprjetà jiqogħdu attenti ħalli ikunu ikollhom il-proprjetà dak li jixtiequ biex anka bħala valur din iżomm il-prezz tagħha biex għadha pitgħada jekk qed titbieħa. Jew taddija li l-uliedek tkun għaddejtilhom as eset tajjeb. Finalment hija ngħidu kif inhi illi wieħed qed iħares, jiġifieri d-direttiva illi ċarajta tajjeb inti mhix xi ħaġa li staġnat issu. Ma naħsibx jew, jiġifieri ovvjament ikkorreġġiet ftit l-affarijiet u forsi qed tipprova tellimina l-cowboys biex niftehmu. Imma by and large, dak li n-nies li rridu jixtiequ jinvestu fl-ewwel jew fit-tieni dar, is-suq qiegħed hemm, il-banek qegħdin hemm biex isalfu. L-aħħar kelma dwar biex ngħidlek hekk ir-rapport tal-Malta Developers Association li ħareġ mill-accountants tal-KPMG. Kien hemm xi ftit statistika interessanti hemm. Eh, Joe, il-report qed jiżvela li Babel mawx. Mela, tissema ħafna se jkun hawn bubble tal-proprjetà. Li l-istudju ura li biex wieħed joqgħod kawt iktar fil-high-end properties. Li ovvjament ma jassuma tgħidu li semija tagħna ma jistax ikun jixtru l-proprjetà high-end, imma wieħed irid joqgħod attent, speċjalment id-developer, għax ovvjament kien indirizzat iktar għad-developer, biex joqgħodu attenti u kawti il-mod kif jinvestu. Biss u naħseb kien good news għan-nies li ovvjament iridu jixxu d-dar tagħhom. Ġifieri f'konklużjoni, il-konklużjoni tiegħu kienet li m'għandniex periklu, tajjeb, imma wieħed irid joqgħod attent għaliex l-ekonomija ta' Malta ma kienx tiddependi mill-proprjetà, imma l-proprjetà għandha tiddependi mill-ekonomija ta' Malta. Ġifieri l-ekonomija l-growth li kellna dal-aħħar fil-pajjiż kienet toħloq domanda għall-proprjetà, mhux l-ekonomija kienet qed titmexxa mill-proprjetà. U dik ovvjament hija awguru għall-pajjiż ukoll għaliex ovvjament man il-proprjetà importanti li tibqa' b'saħħitha imma mhijiex kruċjali li tista' tara s-suq kollu tal-growth li għamilna ġol pajjiż dal-aħħar. Nirringrazzjak Edward, nirringrazzjaw il-direttur tagħna Sur Jurgen Bonaċi, nirringrazzjaw lilkom eżiż telespettaturi li kontu magħna u nerġgħu nirrakkomandaw illi kemm jista' jkun dan is-suġġett tkomplu tiddiskutuh anke qalb il-komunità. Il għaliex aħna nieħdu gost nisimgħu meta nies jgħidulna da smajnieh dan il-programm fuq F-Living. Tgħallimna aktar dan kif wieħed ukoll iħares lejn il-biċċa xogħol li wieħed anke jersaq lejn investiment ewlieni li huwa l-investiment fil-proprjetà tiegħu ikun sitta daru, sitta daru jekk inkella biex ngħidlek hekk l-ewwel ħajixtri l-proprjetà u kif ħadd tajjeb inti Edward jitla' s-lewes kaluna kif ukoll biex wieħed ħajinvesti wkoll għat-tieni jew it-tielet dar tiegħu. Nerġgħu nirrakkomandaw aħna nkunu tajbin nieħdu gost nkunu ta' servizz għalikom u aħna nixtiequ wkoll li intkom taddu l-kelma. U b'dan fil-waqt li nerġa' ngħidilkom grazzi mill-qalb, jekk il-bambin irid ikollkom il-portmoni infawwar kif jixtaqlu u aħna nkunu magħkom bħallunt minn tiegħi.